Iffirmat ftehim li se jwitti triq biex anzjani fl-età ta' iktar minn 70 sena jibdew jirċievu l-mediċini d-dar. Kien wara numru ta' laqgħat bejn il-Gvern, il-Kamra tal-Ispiżjara u l-GRTU li ntlaħaq bil li għandu jsaħħaħ l-iskema tal-ispiżjara għall-għażla tiegħek fosthom permezz ta' din il-miżura ġdida. Il-Ministru tas-Saħħa Konrad Mizzi spjega li hekk il-Gvern qed iżomm kelmtu fuq wegħda elettorali oħra. Dan wara li indirizza l-problema tal-mediċini out of stock. Din hija wegħda oħra importanti għalina meta tlajna fil-Gvern u ħarisna lejn il-pharmacy of your choice, ġifieri il-mediċini b'xejli l-anzjani tagħna u l-pazjenti jiġbru mingħand l-ispiżjar bdejna indirizzaw l-ewwel problema. L-ewwel problema kienet dik out of stock. Il-pass li jmiss kien li nwettqu wegħda oħra li għal dawk l-anzjani li għandhom iktar minn 70 sena jekk jażlu li jixtiequ li l-mediċina tagħhom tkun delivered to the home, wasla d-dar, ikollhom l-għażla li nissir, bla l-ebda spiża. Is-servizz tal-mediċini fid-djar tal-anzjani se jibda fuq proġett pilota fl-ewwel kwart tas-sena d-dieħla u se jibda fil-lokalitajiet ta' Raħa Ġdid u r-Rabat. Permezz tal-proġett pilota tmexxija tal-POYC u l-ispiżjara se janalizza s-servizz offrut. Dan bilan li wara 4 xhur l-anzjani kollha ta' iktar minn 70 sena ikollhom l-għażla li jibdew jirċievu l-mediċini fid-djarhom. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern qal li l-mod kif se tinħadem l-iskema tassigura li mhux biss l-anzjani kun moqdi iżda li nsamm ukoll kuntatt mal-ispiżjar. Da jfisser li l-pazjent ħajibqa' b'kuntatt mal-ispiżjar tiegħu, l-ispiżjar naturalment li ħafna drabi jkun jafu anke fuq medda ta' snin u jkun jista' jagħti pariri ta' kif wieħed jieħu l-mediċini fix x'inhu joħodhom u x'qabel l-ikel li wara l-ikel u daw l-instructions kollha illi llum jekk xi ħadd ma jistax imur l-ispiżerija u jibgħat lil xi ħadd biex iġu għamlu dat tip ta' kuntatt jintelef. Allura din is-sistema ġdida mhux biss se tkun ħatnaqqas l-inkonvenjent tal-pazjenti imma ħażid il-livell ta' kura li jkunu qegħdin jieħdu. Il-President tal-Kamra tal-Ispiżjara Mary Ann Sant Fournier u Paula Bela mill-GRTU laqgħu b'sodisfazzjon dan is-servizz u qalu li l-ispiżjara se jkomplu joffru l-aqwa kwalità lill-pazjenti b'mod partikolari lill-anzjani.